Anqas minn ġimagħtejn il-bot mill-elezzjoni ġenerali, il-Prim Ministru Laurence Gonzi kien ċar dwar x'għandhom jistennew in-nies jekk jerġgħu jafdaw lill-Partit Nazzjonalista għal 5 snin li ġejjin. Jien m'iniex qiegħed inwiegħed l-ilma jisfen lil xi ħadd għax l-ilma ma jisfinx, mhux vera, l-ilma jisfen huwa hija wegħda firħa. Jien kull ma qiegħed nagħmel huwa li dak li għamilna fil-5 snin li għaddew bid-diffikultajiet kollha nerġgħu nagħmluh fil-5 snin li ġejjin. Fl-aħħar 5 snin Laurence Gonzi ma żammx mal-weda tiegħu li jnaqqas ir-rata massima tal-income tax minn 35% għal 25%. Wieħed surplus wara l-2010 u minflok ħoloq deficit ta' 284 miljun euro. Fuq l-impjiegi, Gonzi wieħed 7,000 impjieg fi Smart City madankollu dawn baqgħu ma materializzawx. Littri ffirmati minnu biex jiggarantixxi l-impjiegi lil ħaddiema tal-Air-Malta, tat-Tarzna, tal-Go u tat-trasport pubbliku ma waslu għal-imkien. F'din il-leġislatura Laurence Gonzi qolla l-kontijiet tad-dawl u l-ilma fl-istess ħin li talilu nnifsu l-kabinet tiegħu żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa. F'din il-leġislatura wkoll Laurence Gonzi għażel power station li taħdem bl-aktar fuel li jniġġes, nefaq 3 miljun euro għal bridge li ma jwassal għal imkien u 80 miljun euro għal parlament ġdid. Il-Prim Ministru ma żammx kelmtu fuq il-waiting list. Dwar is-saħħa, din il-leġislatura kienet iddominata minn lista ta' mediċini out of stock u nies fil-kuriduri tal-Mater Dei. Leġislatura dominata mill-fjask tal-Arriva, id-diżastru fit-tmexxija tal-ħabs u d-demoralizzazzjoni tal-korp tal-Pulizija. Proġetti oħra mwiegħda u li ma seħħux kienu dak tal-White Rocks, il-Villaġġ Sportiv fil-Marsa u l-Crafts Village f'Taqali.